Il-mexej Laburista Joseph Muscat f'laqgħa li kellu mal-Assoċjazzjoni Medika Maltija l-MAM tkellem dwar il-viżjoni politika tal-Partit Laburista fil-qasam tas-saħħa. Joseph Muscat esprima tħassib tiegħu għall-kriżi li jinsab fiha dan is-settur waqt li żied li l-problemi kienu jkunu ferm akbar li ma kienx għall-impenn u l-kontribut tal-professjonisti fil-qasam mediku. Ta' dan irringrazzjahom pubblikament. Il-mexej Laburista qal li huwa ċar li hemm nuqqas kbir ta' sodott u din is-sitwazzjoni tmur kontra d-drittijiet tal-pazjenti. Żied li huwa importanti wkoll li jkunu diskussa d-direttivi Ewropej li se jagħtu drittijiet akbar lill-pazjenti, fosthom il-mobilità tal-pazjenti. Dawn se jpoġġu aktar pressjoni fuq is-settur tas-saħħa f'pajjiżna u għalhekk għal il-mexej Laburista tikber il-ħtieġa li tinstab soluzzjoni sostenibbli u dan jista' jsir bl-involviment tas-settur privat. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista jemmen fil-bżonn ta' dialogu permanenti bejn il-persuni kollha involuti f'dan is-settur u mhux dialogu meta tinħoloq sitwazzjoni ta' kriżi. Fil-preżenza tal-kelliem ewlenija Marie Louise Colero Preca, il-mexej Laburista rriafferma l-pożizzjoni tal-Partit Laburista li jsostni s-servizz tas-saħħa b'xejn li kien daħħal l-istess partit mill-Gvern. Min-naħa tiegħu l-President tal-MAM Martin Balzan qal li huma laqgħu bil-ferħ l-istedina tal-kap tal-Oppożizzjoni għaliex bħala assoċjazzjoni dejjem iħarsu l-qudiem biex itejbu s-servizz tas-saħħa.